Ma taqta xejn il-ħidma tal-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg sabiex verament jibqa' jħoss il-post tal-poplu Malti u kollu. F'kollegament telefoniku li sar il-ħadd filgħodu waqt il-programm Analiżi fuq Net Television, Bernard Gregg qal li huwa qatt ta' tmiem il-ġimgħa fl-Gżira Mċija sabiex jisma' l-isfidi li n-nies għaddejjin minnhom ta' kuljum. Aħna biex inkunu qegħdin nagħmlu l-politika rridu mhux biss nippjanaw ma wkoll nitkellmu man-nies u naqsmu l-esperjenzi li n-nies ikunu għaddejjin minnhom. Il-politika hija xi ħaġa ħajja, hija xi ħaġa li tevolvi, hija xi ħaġa li kontinwament tinbidel. U li allura rridu kontinwament narfu x'inhuma l-isfidi illi għaddejjin minnhom in-nies. U għalhekk qed nibqgħu niltaqgħu man-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Angelo Gaffa f'dawn l-aħħar snin naqas quddiem il-ħtiġijiet tal-poplu Babela jinjora dak li qed iħossu n-nies. Evidentement hija temda biex jipproteġi l-interessi ta' wħud mafjużi u kriminali u l-interessi tal-Partit Laburista. U għalhekk anke tkellim ċar il-bieraħ li le m'għandux jibqa' hemm. U l-gvern kellu jieħu azzjoni. Hemm bżonn jinħatar anki hawnhekk bid-2 terzi ħalli jkun hemm aktar fiduċja fil-kummissarju, ħalli jkollna verament kummissarju denji se nkunu qegħdin bħala partit din il-ġimgħa nresqu allura l-Parlament liġi li tirrifletti dak illi aħna rridu jinbidel. Kien hawnhekk fejn Bernard Gregg wieħed ħidma kontra dawk il-persuni li jabbużaw mill-irwol tagħhom. Gvern nazzjonalista serna ġdid ser jara li jkun investigat kull deal illi sar minn dawn it-talin. Għaliex evidentement x'imkien ikun hemm ħadma, x'imkien ikun hemm serqa, x'imkien ikun hemm korruzzjoni, għaliex f'kull ħaġa li jagħmlu issa ċara illi hekk u. Fl-aħħar ġimgħat sar magħruf li l-Gvern Laburista ta' Roberta Bella ddaħħal lil Malta fl-Excessive Deficit Procedure wara żieda ta' biljuni ta' euro ta' dejn fuq pajjiżna. Dan huwa gvern li qed jissussidja l-korruzzjoni u għandu jwaqqaf is-sussidju tal-korruzzjoni. Għaliex iktar ma jibqa' sejjer hekk qed jiġi f'pożizzjoni fejn sfortunatament dan qed ikompli jżid id-dejn ta' pajjiżna. U allura mbagħad ma jkollux biżejjed flus biex jgħin lil min verament għandu bżonn għajnuna. Ma tgħidx dawn għamlu xi proġett kapitali kbir. Ma tgħidx bnew da xi airport ġdid. Ma tgħidx bnew xi skar ġdid. Ma tgħidx bnew xi villaġġi ġodda. Jew għamlu jew solvew il-problema li żgħażagħ tagħna m'għandhomx biex jixtru dar. Dawn ma għamlu assolutament xejn u m'għandhomx juru xejn għal 5 biljun euro dejn illi għamlu. Intant, Bernard Gregg fakkar dwar l-avveniment importanti tal-21 ta' Settembru bil-Partit Nazzjonalista li beda bitħejja għal dan il-jum. L-indipendenza huwa avveniment importanti dis-sena għandna ċelebrazzjoni importanti għax ħankun qegħdin nifakru 60 sena anniversarju meta ħadna l-indipendenza bħala poplu u għalhekk se nkunu qegħdin nagħmlu wkoll iva festi sbieħ flimkien biex bħala poplu niċċelebraw dan l-avveniment importanti. Kristin Mamo għal Net News.